fece ad vestum għarim l-Evangelium għaddes skont sammark. F'dak izmien, ġesu u d-dixxipli ħarġu mis sinagoga u baqaw sejrim maġagbu u ġwanni għan ċmun u indri. Issa għom il-mara ta' ċmun kienet fis sodda bid-deni u malajr għal ulubija bija. leja, għabada minida u għajjima u d-deni ħallija u bdiet is servijom Filaxijan bat, finżul ix-xemx, ħadul u l-daw kolla li kienu morda jew li kienu maħkuma mi x-xitan. U il-bib inġabret il-belt biħġara. U feja ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareċ għad gbir ta' xjaten li ju ma kienxħa li jom jitkelmu, għax ma kienu jafu minn kien. Lada fil-ħodu kmini, għabel mażerna, għam, ħareċ <harić> u mar f'post imwarrab u għatem jitlob. Xmunu sħabu l-oħrajn marru jfittxuħ kif sabuħ għalulu kullħat jistaqsi għalik u għalilom ejja u jimmorru bandoħra fl-irħula tal-qrib ħallin nipritka emmekku koll għaxalek ħreċt. U dar il-Galilija kolla jipritka fis sinagogi taħħum u joħroċ ix Il-kelma il tal-mulej. Minnu feħ, ma ħarċ mis-sinagoga, ġeħant xmun u indri, flimkien maġagbu u ġwanni. Bħal fil-ġraja ta' qabel, li turina li l-ġesu e kif naddaf raġel minn spirtu ħazin, Issa u kol sammar kerġa juza il-kelma minnu feħ, jew malajr. Sabi xibda propi dan l-Evanġilju. Jedilna Marku li ġesu ħareġ minnu feħ mis-sinagoga. Il-sinagoga hija importanti bħala it għal għall-azzjoni. Għax fil-sinagoga Kristu ħabbar il-kelma ħajja. Kelma li reġet tat- il-helsin li l-mintant kellu bżonna u xtaqa. għal ta' unek bil-kelma minnu feħ, Marku jrit jgħidinna. L-sidna ġesu Kristu li u bil-kelma ta' Alla ħajja inkarnata mar b'awtorità. u biex ikompli juri autorita' fuq il-ħazin. Iva, mar ant'om il-mara ta' Pietru u ma fi sinagoga sinagoga igawdi il-ftahir. Al-ġesu, is sinagoga miex il-post esklusif tatwetti missionarju tijow, palli ġesu rritiej isma. Jek tritt isma it-talim tijiej u titfeja eja sinagoga Le, le. Imma il-missjoni ġesu kellu jikompli jiwettaqa fejn fejnem id batija ġifiri, fil-djar, fi treqat u fil-miftuħ. L-istess fil kastana il-kristjani mu biex riservat għal-knisja biex. Fil-knisja tiġi biex timtella bil-imħabba divina, bil-qawwa ta' għallam. Fil-knisja niġu sa biex nisemu lill u biex nieħdu sem mis-sagrifiċu tijew l-azzjoni principali fil-knisja hija riservata lill-Alla. Eh, fil-knisja ma niġux biex ni glorifikaw li jenna nfusna, mux aħna rridu nidru imma Alla rrid jidher f'qalbna. Imma mbagħad din il-qawwa divina li nkunu fil-Knisja inħadmu u ngħixuha fid-djar fil-postijiet tax-xogħol fil-ħwienet. Eh, Fil-Knisja M'an iġux biex nidru li jahna insara tajba imma biex nidru li jahna insara midimba l-esti anna li nilqo il-ħnina ta' għalla. Barra mill-knisja propju għanna bżon nidru li jahna insara tajba iġifiri b'nedmin kif iġtijqna Alla. Minnu fieħ malli ħareġ mis sinagoga ġeħan anċmun wind riflim kien ma ġagbuġ għanni. Jider li l-istudjuzi tal-arkeologija biblika jishtiju u jajduna li id-dar ta' Pietru ija il-bot da' Stefa ta', ta ġebla mis sinagoga Illum l-arkeologija ħdejn is sinagoga ta' Kafarnaum tenna naraw il-fdalijiet ta' djar ta' kamra waħda. U fuq waħda minnom insibu knisja oktagonali, knisja bizantina ta' s 5. U din ta' tina xnifmu propi li id-dar ta' San Pietru minħabba li l ewwel l-insara xallew xie graffiti ta' Kristu ma San Pietru u xie invokazzjoniet l-Kristu mela il Mela, omm il-mara ta' xbun na l-Evanġelju kienet mishuta bid-deni u malajr għalulu ulubija Dan il-vers idħalna mill-lowel fit tema ċentrali ta' dan il l il-misteru tal-mart, min qatt jista' Marta kull xorta li jaqbat kem nixkej knin, kem nirgbar u kem nixluħ. Nitolbu kull jum li l-alla sabiex jahlisna minnu. Il-teknoloġija medika ta' għamel dak li tista' Eh? it-taffi mux ftit. Imma xorta il-mart ikompli jaħkimna, ibezzana u jirriduċina bla saħħa u d-djemu. Eku propju danwa it-talim tal-Konċilju Vatikan it-tini fil-Kostituzjoni Pastorali Gaudium et Spes. Jajtek il-Konċilju il-progress kollu li sar u ijet isir bix jintrebaħ kull ma jista' wassal il-bnira mal l-mewt għal kem u kollu kemuta siwi kbir għat ma jasal biex jaqawwi qalb il-bnidem kontra il-bizza tal-mewt. Kulħadd jgħaddem il mart imma ħna l-bnedmin li nemnu bi grazzja naċċettawh minn idejn Alla bħala mezz biex nersqu aktar leħ. Kif hekk tkompli tistqar il-gawdju met spess kompliet il-konċilju eh, il bnidem mhux biss jikun imnikket, għax jikun etibati u jara li l-ġismu jiet jintem, imma u koll jitnikket minn il-biza li jale kollox ser jispicċa fi għal dejjem. U jikompliet il-konċilju, iżda pil il-bnidem teħber is sewwa meta iġġelu jistmer u jwarrab minnu l-ħsib li jusal jintemmal mal kollox darba l dejjem għax kontra l-mewt teħodab għawa kbira iż-żardija taħajja bla tmim li tinsab f'kull bniedem. Om il mara tax-xmun kienet ħuta bid-deni. It-test jatina xnifmu l-jom il-mara ta' Pietru kienet dik li id-dar, il-sinjura ta' d-dar. il sinjura ta dar Mart Pietru ma t ma Li kiku San Paw, fl-ewel ittra tratiju li l-Korintin kapitlu 9 ma jistemmiex, eh, forsi kuna nasbu li Pietru kien armel. Imma San Pawl jatina xifmu li jinnissa tal-apposli ma zwijġom imxew u mawkol wara Kristu. Eku tajp li wieħed jinnota fdal evangilju għabir xejn li din l-istoria għanda il-qafas ta' storja klassika ta' fejqan. Għanna ħames punti. Eko, l-ogħel punt. Għanna deskrizzjoni tal-marda. L-Evangelju jgħet kienet miexħuta bid-deni. Imbat it-tini punt. Talba għal fejqan. L-Evangelju jgħet dinna u malajr għal bija. Imbat it tiret Għanna l-azzjoni tal- fejqan. L-Evangelju jgħet dinna uresaqleja, abdila'ida u ajjema. U l raba punt, il-fejqan. L-Evanġelju jidinna id-dini talaqa. U l-ħamis l-ħar punt, il-prova tal-fejqan. L-Evanġelju jidinna u bdiet id-dur bijom, bdiet s-servijom. l evangelju għallu rajin notalna u malajr għallu l-lubija. Dawk li jarbaf postri għallu l-ġesu bi-situazzjoni ta' om il-mara ta' ta' San Pietru. L-ewwel ħaġa din il-frażi kif inni miktuba f'dan it-test tindika li jom il-mara ta' Pietru kienet mara kif qed qabel ta' ta' ċerta importanza. Imma mhux biss għax kienet ili tiħossib id-dar imma kella personalità. Ġesù ma kienx ħajisma mill-appost li fuq talba ta' kwistjoni purament ta' prattiċità jew favuri. ġesù? ma kienx nixtara, ma kienx kompromattenti. L-ewel, eh? apposti għamlu it-talba b'mod ġust, di talba b, -mot, b -mot ġust. Kif għamlu għam? Ġesu f f propju, li mħabba sinċira taħħom lejn din il-mara. F'din, f'da ekku propju, għadura f'da l spirtu ta' mħabba it talba t it talba b-spirtu ta' mħabba ta' karita. U malajr għalu l-ubija, u malajr għal-uglubija. Il-ħajja ija imnisla minn ġesu Kristu n-nifsu, għax kif fil-bidu tal-Evangelius kon Sanġwan, fuq ġesu jiejte għax kollox beħsar u minajru ma xejn mill-li milli sar Imman bat Kristu man għal-bnedmin jħadġiċi bil-knisja, mal-knisja u fil-knisja. U minn din i xewqa. Tadawk, lapos, la dwar, um mara, taxmun, ta' dawk l-apposti li għadu l-ġessu dwar om il-mara ta' xmun, toħroċ propju il-missjoni tal-Knisja. U dan jispiega ħċar jarġa il konċilju Vatikan it-tieni fil-lumen ġenzjum. Meta jitkellem il-Knisja fi Kristu ija sagramenti, ċiġi ġifiri ċiġi firri, tressa l-Kristu ħdejn il-bniedem. U ġalla darba u għek, mela u għadmir sagrosant tal-Knisja li turi din il-karatteristika fundamentali fin natura taħħa u fil-missjoni taħħa. U resaq leja, l l evangelju Abdila'ida u għajjima id-deni telaqam u bdiet id-durbijom. Abdila'ida, l-azzjoni messjanika ta' ġesu Kristu hija ugwali perfettament għal dik li jgħamil għalla fl-Antik Testament. اللي يام سميه في الكتب تال بروفيتا إزايا بروبيو قال لبفوم البروفيتا إزايا كابيتلو تين واربين ييتك يين المولي سيحتلك في السوى باتك من يدك وحارستك باتك من يدك وحارستك اكو لسا ستاتسوني اتي عمل كرستو كم سبيحة دلاتسيوني جسو أشو حاجة واحدة معلا الفي أنتيو هو u wassija, fis sens li ġesu muxi fejja u jisparixi, eh? imma blazzjoni tiju kif ħabbar il-profeta iżajja Kristu eti dila jien naqbdek minidek biex inħarsek għax ħanġorrok miej, ħanjuħu xsibek. Aħjima, jiet l evangelju l istess verb li juza Marku biex jiet li ġesu jużaħu koll eh, għal-għaw U dan bixuri il-rabta li jem bejn il-għaw u taħat Kul Kull miraklu eh, mu wiex fi nefsu imma uwa sinjal min qabel tal-glorja tijaw, tal-glorja ta' Kristu. Il-mirakli eh, li jamel ġesu u li jadu jamel mu biex sempliciment biex jenna fxie saram fiziku, imma dawn il-mirakli u ma kolla sinjali minn qabel tal-awmien ta' Kristu, sinjal tal-rebħatiju fuq iċċitan u il ħasen tiegħu. U resaq leja, għabdila u għajjima id-deni tal-a. Imma, ġesu Kristu, kif ħajieġdejk eh, u jippenetra f'qalbek il-lum? Ġesu Kristu jiġi ħdejna b'ħafna modi, l-ewwel permessa sagramenti, eh? permessa sagramenti, l-aktar bl-Ewkaristija li fija nifisa mhix biss ikel li mantnina spiritualment imma ukoll ikel Christu, -u jie jie imma ukol ta' fejqan. Kristu ekku jiġi permess tal-kelma li tinqara, imma Kristu jiġi ħdejna wkoll permezz ta' qatt nimlim ħabba minn xi persuna oħra. Imma wkoll meta il ġisem dajf ma jfieqx il-ruħ tista titmantna bittama għal-ħajja eterna glorjusa. U il ta' dan il-fejqan ta' ruħ għandna eżempju mill-izbaħ ta' Madre Teresa ta' Kalkuta għax il-missjoni propja taħħa ma kienieċ li tibni sbtarijiet imma li tassisti li l-moribondi. Specialment l-outcast, e kim sejħa l-outcast tal-Indija, kundannati għall-infern minn din dinja stess minn kultura taħħom. U wie kienet is saxħa fijom it tama tal-ħajja eterna fiħdan għalla. U bdiet id-durbijom, bdiet is id servijom jedin għal-Evangelju għal-om il-marata -il Pietru. Ekku f'dan il-vers, Marku juża l-kelma diakonejn. Min fejn imbat ġit il-kelma diakonija u diakni, nis li għadu. U b'dan nifmu kif om il-mara ta' Pietru kienet as-servista ġesu mux f'sens ta' kortesija, imma ta' għadi frott il figdi Imma tejpu kol li b'dan il-vers inħarsu lejn l-Evanġelju kollu naraw kif Marku jisħaq fuq is serviz tan nisa l ġesu U ta' dan Marku kellu esperienza kbira. Għalix, għax om Marku, kienet ta' għadi kbira l-apostli. Wara li l-anġlu xelis l pietru mill-ħabs kif nsibu fl l-apostli, eh, Pietro Femmar, mar dritt jistken fid-dar ta' Marija Om sa Mark. U tradizjoni iżom żomm li fium il-Pentekoste l-apostli ma' Marija Om Gesù kienu mġibura propju fid-dar ta' Om Marku. Eko, dwar il-missjoni tal-mara fil knisja kem għandnax netanmu mill l nisa insara li jeshu ma' Gesù u l-apostli. Mela, għahna l-kol kem bil-Mamudija, Nistow njiħdu sem mill-Ministeru ta' Djakni. minna jiġu ordnati Djakni biex jaqdu l-artal. U imbat minna li jihdu sem min dan il ministru fuq level komuni, jiġifieri eh, jaqdu li l-ħattijħor frott tal-fidi tagħhom fġesu. U dinija, il-differenza principali propju fil-qadi bejn aħna l-insara u l-NGOs li ma jemnux. Aħna naqdu għax nitolbu danuna minant Alla u naqdu għal-gloria ta' Alla. Flazzjoni tal-qadi tal-NGOs li ma jemnux Alla ma jitħolx. Malli li sar fil-axija, l-Evangelju xin il-xemx ġibulu il-morda kolla u l mxajtna. U kienet il-belt kolla miġmuwa ħdejn il bieb U fejja ħafna li kunu morda bħafna e, mart u ħarġ ħafna xjaten imma ma kienx iħalli xjaten jitkelmu għax kienu jafu min kien. Għandna erba frazijiet jixpul jixu li bijom marku jixteq jiedinna ħaġa. E, e, Ġebullu l-morda kolla, il-bert kolla mġmua, fejja ħafna, ħareġ ħafna xħatin. Ekkum marku donnu reti waslinna kif Sidna Ġesu Kristu tabba bid-batija kolla. Kristu għat madawar wicċu għad dulur. D Dak li stess dulur li b'intensi ta' gbira naqraw fil-ktib ta' ġob. Kristu ma kienx spettatur u dimluġieħ, Kristu stess ħafuq din id-dibatija. Inżul ix-xemx huwa indikazzjoni li il-jum kien għadda, jiġifieri s-sibt. Għalkemm Marku ma jpoġġix il-problema li ġessu ifejja s-sibt, in-nies tibza għax fil-fat ħadet il-jum ta' s-sebt jaddi biex iġibulu il-morda u l-imxajtna. Li fi fjum s-sebt li l-na t fakkarna li l-ħat jum il-mulej għandu jkun jum ta' fejqan u ħelsien fruħna u ġisibna. Ma kien li xħatin jitkelmu. Għonek, Sammark jelġaj fakkarna bis-sikret messjaniku jġifiri li ġesu kien is-sikket ixjaten dwar l-identità tiegħu għaliex għax il-fidi kellha titwert mis-sagrifiċċju fuq is-salib. Minn azzjoni il-Messija kellu jivdi il poplu u juri alla il-ġustifikazzjoni bil-Messija tiegħu. Lada fil-ħodu kmini ħafna jiet l-Evanġilju, kienadu id-lam sewa għam u ħarriċ u mar fim kienim warrab u għem għat jitlob. Marku jispeċifika sewa ħafna li ġesu mar jitlob bil-lejl, li bejn it-tlita ta fil-ħodu u s-sitta. ġesu muwiex biss bis lawel veru bnidem, imma l ewwel u qabel kollox huwa veru Iva, ġesu bħala persuna divina kien jitlob l alla Din mhijiex kwistjoni ta' bżonn jew neċessità kif aħna bnedmin nistgħu nħossu, imma la' intima tiegħu ma' alla kienet ħajtu stess. Ġesu mhuwiex qed jikkmanda lil kulħadd biex inqumu bil-lejl u nitolbu jak ma tajjarx in-nas, eh? aħna hawnhekk San George dan it talb bil-lejl isir għax qabel ma niftħu l-Knisja f'xi darba ta' filgħodu jkun hawn diġà in-nies mit u nofs tistenna. Imma fuq kollox, fuq kollox, kem għandna għax nirringrazzjaw li l-alla li jiprofdilna persuni bħalma huma il-monaċi, kif dawk il-patrijiet u s soriet fil-klausura, li huma msejħa propju biex jitolbu, mux bis matul il-jum, imma matul il-lejl, li bil-lejl jitolbu għalina l kol Il-qaddis Papa Giovanni Paolo Wittini sejjaħ l l-monaċi dawk li jiexu, fil-qalb tal-knisja. Mar warax mu sħabu. Bil-Grik għandna il-kelma kata du li bil malti tradotta mar warax. Imma eżattament din il-kelma din il-kelma ma tfissirx mar warax. Eh? Imma tfisser mar jikkaċjaħ. Normalment din il-kelma nuzawa b-mod negativ. Eko interessanti kif li l-Pietru u lil l-sħabu ġessu kien siħilom biex jikkaċjaw il-ħot, biex jaqbdu l-ħot, ekken għallom għabel. Issa uwa Pietru u sħabu li għet jikkaċjaw li l-Kristu u l-Nifsu. Eko danu propju l-bżon li kull mammet għandu jħos kull jum li minaj kristu ma na L-aktar meta ta' nindunaw li bħal donnu kristu huwa assenti fis-soċjetà soċieta U għalulu kul ħat eti fiċċek me la mux Pietru u l-Apostli li bisknu edi nifitxu biħrara biħ propju li l-ġesu imma kul hat. U għomnek nekterġet uħroċ il-karakteristika fundamentali tal-Knisja li semmejna fil-Bidu ġifiri il-Knisja ija dik li taħti li l-Kristu eh, li t-wassal li l-Kristu għant min jishtiju. U għallom, għam imkin imkiniħor fil-irħula tal-qrib biex kol ukoll in-xandar għaxħaleg ġejt. U ġej xandar, xandar fil sinagogi taħhom fil-Galilija kolla u ix ixħjatin għax għalek ġejt jek ġesu, għax għalek ġejt. Fl-Evangelju li jaddirna San Mark kontinuament ifakkarna il-missjoni principali ta' ġesu. Ifejja permezz tal-kelma imma fuq kollu xtan il-fejja għan feħin nifsu il-rebħa fuq il-xitan. Il-rebħa fuq il-xitan. Salm 106 illi huwa vers 8 sadi sal huwa u għaw e, sa l-antifona e, ta' t-arbin ta' dan il-ħatt jannijek. jekk. ħaj il mulej għal-ħnina tijow għal-ġubijiet tijow mal bnedmin għal u ujxabba lil l-minu bil u jimla bil-ġit li l-minu bil-ġuħ. Jalla, il-mulej għalla ma jitfiqat dik it-tama min qalbra li jġarna nimnu f'dik ta li ta Kristu li t-rixoċtana kull meta idlamiet fħajitna jahdmu madwarna. U imbaħt, jikolna bizzejiet tama biex nwaslu l t-ta Kristu li l-minijet ma feċ fid-batija. <mimit> <mimit>